L-istazzjon 1 bħal l-aktar stazzjon privat segwit, waqt li one wa Radio u l-aktar stazzjon tar-radio preferut pajizna. Dan ħareċ minn stħarriċ tal-autorita' ta xandir li sarf meju li għadda u għalih ġew mitkelma aktar minn elfejn ruħ. Min tal-istħarriċ ħareċ u koll li ġima masiħa l-udjenza tal-bulettin tal-ahbarijt principali tawan flaşija, ta' 7 u 9 ta' filaxija ta' bes li l-diktannet bħamsa u erbajn elf telespettatur fġima One News i udjenza ta' aktar minn 360 rruħ. One News kellu b bejn il-ġima u l-ħat. fit il l laqqu il-massimu ta' aktar minn elf telespettator. Il-ħamijs l-udjenzi ta' One News u ma' id-dopju ta' dawk tal-istazzjon tal-Partit Nazjonalista. l istħarriċ ħareċu -e li l-aktar sors popolari għall aħbarijiet u it televizjoni L-aktar programmi popolari fuq One u ma' l ikrix i-prezentat minn Andrea Kassar, Piazza ta' Navarra. U brillanti dens ta' Joseph Katkuti, b'dan tal-axar kellu l-akbar udjenza il-ġimma fil-axija, min tal istħarriċ xarriċ l-program li kreċ U it l-aktar segwit minn fost il-programmi kolla blond demand. l istħarix tal-autorita' xandir f-meju jennota u li One Radio kien l-aktar stazzjon tal-radio segwit f-pajizna. Awnek l-aktar programmi popolari, għapparti parti il-bulettini tal-ahbarijiet, em -one breakfast breakfits tal-Nowel Camilleri u l-programm ta' go Tanti u ġombandi. Il-programm sibt il-punt ta' Manuel Mikallef kien l-aktar segwit fil-ħinti is istit fil-ħodu għan juskellem mal mal kap ta' wan-radio klint bajjada li jinnu ta' b kif l-istazzjon ta' radio ta' wan u għal-aktar popolari u semmija id-dumu jisimaw dan l-istazzjon. Dan kollu jimli b u iġen l l-qoddim skeda uħra ġdida li ser tibda fit-tini ta' ottubru li ġej li bħalissa propjament edin naħdmu ħafna fuqa u xajnaqdu nisġodda maħna, u għallura dan kollu bla dubju ta' xejn i dak li bnejna 32 sena ilu unħarsu l-qoddim għal-aktar suċċess għal-istazzjon.